Il-kosta ta' wara l-Forti Ricasoli u l-baħar tal-madwar fil-Kalkara qed jiġi mniġġes b'rimir legali ta' likwidu iswed li fih diversi dut u insetti. Dan ħareġ filmat li nxteret fuq il-medja soċjali minn residenta. Diversi nies jgħidu li dan mhux biss qed jagħmel ħsara liż-żona tal-madwar u dawk li jagħmlu użu minnha, iżda wkoll il-likwidu qed jikkonsisti f'riħa qawwija u insapportabbli. Fil-filmat jidher pipe ta' dranaġġ li tpoġġa b'mod li d-dranaġġ u l-ħmieġ li jereġ minnu imur kollu fil-baħar. Skont rapporti fil-medja jidher li l-kumpanija Waste Oils Limited huma responsabbli għal dan il-likwidu. Il-kumpanija qalet fl-2015 fis-sena li l-ewwel darba li ġinnu ta' dan il-likwidu li ma kienx taf x'inhu l-likwidu u bekk ma jistgħux jieħdu l-ebda azzjoni. Dan mhux biss qed jagħmel ħsara lill-blat u l-baħar taż-żona, iżda dan il-likwidu qed joħroġ ftit metri l-bogħod minn bajja pubblika fejn diversi nies b'mod speċjali familji bit-tfal jinżlu jomu. Il-persuna li ħadet u ppubblikat dan il-filmat fuq il-medja soċjali li jengat qalet li dan juri nuqqas kbir ta' attenzjoni li qed jingħata lill-ambjent Malti mill-awtoritajiet konċernati. Diversi persuni rrapportaw lill-pulizija dwar dan il-likwidu maħmuġ. Dawn ir-rapporti ilhom isiru mill-2015 bir-riżultat li minkejja li nġibdet l-attenzjoni ta' dan kollu xejn ma sar għal 4 snin sħaħ. Fi stqarrija, l-Assoċjazzjoni Wirt il-Kalkara qalet li tikkundanna dan l-aġir filwaqt li tappella lill-awtoritajiet konċernati biex jieħdu azzjoni immedjata biex ma jkomplix issir ħsara lill-poplu Kalkaris u l-binji storiċi tal-lokalità.